Traċedja li ħasdet il-ħajja ta' ħaddiem ta' 52 sena mix-Xewkija, aħbar li ħasdet lill-Lawċin kollha kmieni il-ħamis filgħodu. Charlie Attard konfermat illi kien il-ħaddiem illi tilef ħajtu fi Dwejra kmieni il-ħamis filgħodu. Fil-fatt kien l-ħabta ta' 9:30 meta waqa' saqaf ta' latrina pubblika fil-bajja ta' Dwejra Għawdex, saqaf illi ċeda fuq ħaddiem tal-komunità, raġel tal-familja, missier maħbub minn kulħadd. Diversi Għawċin li tkellmu ma' Net News qalulna li Charlie Attard kien persuna li jgħin lil kulħadd, bniedem ta' prinċipju u tal-familja. Il-familja li għalih kienet tiġi l-ewwel u qabel kollox. U ġie ċertifikat mejjed fil-post ftit wara li seħħ l-inċident meta l-pulizija kienet għaddejja bit-tfittxija għalih. Membri tal-Protezzjoni Ċivili kienu wkoll involuti f'din il-ħidma. Charlie Attard kien deskritt minn persuni qrib tiegħu bħala persuna twajjeb, dejjem disponibbli, ġenerus u biżel ferm. Tul ħajtu, Charlie għamel żmien twil jgħin fl-armar tal-festa tar-raħal li tant kienet għall-qalbu. Iżda mhux biss, u kien jgħin f'ħafna xogħol ta' tisbieħ li kien isir madwar il-Gżira Għawċija b'mod partikolari fil-knejjes fejn dan l-aħħar anke għamel xogħol fil-Katedral tar-Rabat Għawdex. Sa issa għad trid tiġi stabbilita b'ċertezza l-kawża li waslet biex ċeda dan is-saqaf minkejja li ingħata għajnuna medika immedjata. Charlie Attard miet fil-post. F'post fuq Facebook ftit wara li seħħ l-inċident, it-tifla l-kbira ta' Charlie, Dorothy, f'messaġġ ta' qsim il-qalb qalet li ma tistax temmen li mhux se tara lil missiera aktar, mhux se tisma' aktar leħnu u mhux se jerġa' jkollha t-tannieqa ta' missiera li tant kienet tħobb. Kienet baqalna ħafna x'namlu iżda il-bambin għażel fjura bħalek. Issa strieħ fi sliem u żomm idejk fuqna, qalet bint Charlie. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Bridget Sultana li fetħet inkjesta fil-waqt li l-investigazzjonijiet mill-Pulizija tad-Distrett għadhom għaddejjin.